Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, iż-żewġ dixxipli li reġgħu lura Ġerusalemm minn Emmaus kienu qegħdin itarfu lil-11 u lil dawk li kienu magħhom xi ġralhom fit-triq u kif kienu għarfu lil Ġesu fil-qsim tal-ħobs. Kif kien għadhom jitkellmu Ġesu nnifsu waqaf nofshom u qalilhom: Isliem għalikom. Huma twerwru bil-biża' għax ħasbu li qegħdin jaraw xi fantażma. Iżda qalilhom: Għaliex titħawdu? Għaliex dan it-tħassib kollu f'qalbkom? Araw idejja u riġlejja, jiena hu, missjuni u ifmuha li l-ispirtu m'għandux laħam u għadam bħalma qegħdin taraw li għandi jien. Huwa wiedilhom dan u rihom idejh u riġlejh. Iżda billi huma fil-ferħ tagħhom kienu għadhom ma jridux jemmnu baqgħu mistaġba qalilhom: Għandkom xi ħaġa tal-ikel hawn? Huma resqulu qudiemu biċ-ċaħuta mixwija u ħada u kiela qudiemu. Imbagħad qalilhom: Meta kont għadni magħkom ittilkom dawn il-kelmiet, jeħtieġ li jseħħ kull ma nkiteb fuq il-liġi ta' Mosè fil-profeti fis-Salmi. Imbagħad fettilhom moħħhom biex jifhmu l-Iskrittura u qalilhom: Hekk kien miktub, il-Messija jbagħti u fit-tielet jum iqum mill-imwiet u li l-indiem għal maħfra ta' dnubiet tixxandar f'ismu lill-ġnus kollha. Ibda minn Ġerusalemm, intom xu ta' dan. U jiena araw, nibgħat fuqkom il-dak li wiegħed missieri. Imma intom ibqgħu fil-belt sa ma Alla jkun libbiskom bil-qawwa tiegħu. Il-kelma tal-mulejja, it-tifħir lila Kristu. L-Evanġelju eżistijaj li huwa li l-aħħar tal-Evanġelju ta' San Luqa li l-Knisja qiegħda tħabbrilna f'dan il-ħadd. Hekk huwa Evanġelju li ikompli mal-ġrajja tad-dixxipli ta' Emmaus. Kif nafu dawn kienu żewġ dixxipli Kleofa u li uħor m'għandniex ismu għaliex kull wieħed u waħda minnha jista' jkun wieħed minn dawn id-dixxipli li diżappuntati mill-passjoni ta' Ġesu u ma jinqataw minn Ġerusalemm, jinqataw mill-post tad-dbatija, jintaqgħu mill-post tal-komunità, jitbedu, imorru lura lejn pajjiżhom lejn Emmaus u Ġesu jidħol magħhom f'din il-mixja fit-triq illi permezz tal-kelma li jagħtihom fit-triq u l-qsim tal-ħobs jarfuh u jmorru lura. U hawnhekk issa proprju għandna l-Vanġelu tal-lum illi jurina din ir-realtà. Meta jmorru lura x'jagħmlu? Naraw li jsibu li d-dixxipli illi baqgħu biex ngħidu hekk f'Ġerusalemm u l-ewwel ħaġa li jagħmlu hija li jaqsmu magħhom l-esperjenza li huma għamlu ta' Ġesu fit-triqthom lejn Emmaus u f'Emmaus fid-dar tagħhom fil-qsim tal-ħobs. Il-Vanġelu hekk jgħidilna illi marru jgħidulhom xi ġralhom fit-triq. U hawnhekk eżisti għandna xi ħaġa li f'dan il-Vanġelu li għandna bżonna ħafna fil-Knisja llum ukoll fil-komunitajiet tagħna. Li naqsmu l-esperjenza tagħna, l-esperjenza ħajja ta' Ġesu. Xi drabi dan huwa aspett li huwa nieqes ħafna eżisti. Il-mument meta aħna l-insara bejnietna, naqsmu bejnietna dak li Ġesu ħaj qiegħed jagħmel fil-ħajja tagħna. U eżisti xi drabi illum il-ġurnata din ngħidha b'ċerta dispjaċir, però ngħidha anke biex naħdmu l-qudiem. Illum jista' jkun li għandna nies li baqgħu fil-Knisja. Illum tafu qed naraw fenomenu ta' nies li qegħdin jitilqu l-Knisja. Illum però eżisti jiena r-realtà ma narax sempliċement nies li nqatgħu mill-Knisja, però jiena nara jiġu lura fil-Knisja, jiġu lura fil-komunità nisranija. U hemm din id-differenza kbira. Xi drabi persuni li baqgħu fil-komunità nisranija f'pajjiżna fil-Knisja f'Malta baqgħu hemm ċerta tradizzjoni għax kienu hekk sa minn dejjem, mhux qed ngħid li dan li baqgħu hemm daqshekk huwa xi ħażina ta' biex nifhem tajjeb. Imma li baqgħu hemmhekk b'ċerta drawwa, b'ċerta kultura. Min inqataw ġi lura qed iġib lura miegħu esperjenza ħajja ta' Ġesu. U allura eżisti fuq livelli differenti. Number one, rridu nistaqsu lil nfusna. Aħna
il-persuni li għadhom parti mill-komunità nisranija, ejnidu dawk li qatt ma nqatgħu mill-Knisja. Però aħna għandna esperjenza ħajja tal-mulej. Is-sagramenti, il-qrar, il-qudies, il-griżma tal-morda, iż-żwieġ, il-mamudija, il-griżma tal-isqof, l-ordni sagri, huma verament esperjenza ħajja ta' Ġesu? Jew saru riti, saru ritwali illi drajnihom naddu minnhom, però m'għadhomx aktar fil-verità laqa mal-mulej. Issa mhux għax Alla ma jaħdimx bis-sagramenti, aħna Knisja tallimna u aħna għandna ċertezza li għandna l-grazza tal-Alla fis-sagramenti, però fl-esperjenza personali tagħna. Aħna immorru l-qudies tal-ħadd waħda wara oħra qed tkun esperjenza ta' Ġesu fil-ħajja tagħna. It-tieni ħaġa sisti jgħidilna turina wkoll illi aħna għandna bżonn min għadu, min baqa' f'Ġerusalemm, min baqa' fil-komunità, kemm għandna bżonn nisimgħu in-nies li nqatgħu mill-Knisja u issa qegħdin jerġgħu jiġu lura. Għaliex xi drabi jista' jkollna ċerta supervja f'min baqa' fil-Knisja u dis-supervja tista' taħkem anke l-qlub tagħna saċerdoti eżistijej, anke tal-mexxejja tal-Knisja, illi naħsbu għal xi aħna dejjem bqajna hemmhekk, allura aħna qegħdin f'xi pożizzjoni superjuri li hija żbaljata. Aħna għaddejja tal-oħrajn u kemm għandna bżonn nisimgħu il-min telaq kif reġa' sab il-Ġesu għax daw għandhom ħafna xjalmuna eżistijej għalina personali u anke l-ħajja tal-komunitajiet tagħna. Allura t-tieni mistoqsija li rridu nagħmlu aħna llum hija aħna kemm qegħdin nisimgħu il-min telaq u ġilura, kemm qegħdin nisimgħu l-esperjenza tal-mulej li dawn għamlu fil-ħajja tagħhom. It-tielet mistoqsija li rridu nagħmlu kemm aħna eżistijej fil-komunitajiet tagħna, fil-parroċċi tagħna, qegħdin noffru opportunitajiet, qegħdin noħolqu l-ambjent, qegħdin nipprovdu iċ-ċirkustanzi fejn aħna nistgħu naqsmu bejnietna idea ta' ċenaklu daw li qegħdin jagħmlu, naqsmu bejnietna l-esperjenza ħajja tagħna tal-Alla. Xi drabi eżistijej, aħna rridu ċejna l-esperjenza ċelebrazzjoni tal-fidi tagħna sempliċement tas-sagramenti għall-qrar għall-qudiesa bażikament dawn iż-żewġ sagramenti. Ċertament dawna għandhom ikunu parti mill-ħajja tagħna, però illum eżistijej u anke d-dimensjoni dinamika ta' xi tfisser tkun nisrani għandna bżonn mumenti oħrajn. Mumenti oħrajn meta aħna ninsara nintaqgħu bejnietna u naqsmu bejnietna mhux biex namlu ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija, mhux biex namlu l-qrar, imma biex naqsmu bejnietna l-esperjenza ħajja ta' Ġesu. Li narrikkixxu lil nfusna b'dak li l-mulej qiegħed jagħmel. Inti x'tista' tagħmel biex tibda toħloq dan il-mument. Eżisti jiena nixtieq ninkoraġġikom ħafna li toħolqu dawn l-opportunitajiet. Issa anke jekk il-kappellan tiegħek ma jridx, anke jekk il-parroċċja tiegħek ma tagħmilx, jew ma temminx fiha, jew m'għandix il-ħin, jew ma nafxiex. Dan jista' jsir b'mod informali anke bejnietna. Ħbieb insara fuq il-post tax-xogħol, fil-break, f'ħarġa, iltqajna b'mod informali għand xulxin biex naqsmu l-esperjenza tagħna ta' Ġesu. Nerġa' ngħid din jista' jkun illi ma nħossux il-bżonn tagħha għaliex il-ħajja nisranija tagħna saret riti, saret rutina u m'hemmx l-esperjenza vera tal-mulej. Min-naħa l-oħra eżistijej, meta aħna ninfetħu għaliha, nibdew nindunaw kemm għandna bżonn ikunu iktar attenti għall-esperjenza ta' Ġesu fil-ħajja tagħna u żbuħija. Fl-aħħar mill-aħħar eżistijej, x'kien illi ġab id-dixxipli t'Emmaus lura fih dan il-komunità? L-esperjenza li għamlu ta' Ġesu. U din hija fundamentali għall-Knisja llum eżistijej. Il-Knisja tista' tkun mimlija b'ħafna nies li qatt ma daqu l-mulej. Forsi xokkanti, u forsi nibżaw ngħiduha, u forsi nibżaw naffrontawha, imma hekk tista' tkun. Il-Knisja tista' tkun post mimli b'nies li qatt ma daqu l-Alla. U xi drabi nies li nqatgħu mill-Knisja huma dawk ukoll li llum qegħdin jagħmlu l-esperjenza tagħha. Dawn għandhom xi ħaġa xi ġibunna fil-ħajja tagħna. It-tieni ħaġa li mill-Evanġelju toħroġ eżistijej hija r-realtà li Ġesu tassew huwa imqajjem il-mewt huwa l-istess wieħed. Ġesu jenfasizza ħafna d-dimensjoni tal-ġisem irxuxtat. Jgħidilhom biex imissu il-ġisem tiegħu, jgħidilhom li għandu Adam u laħam, jitlobhom ħuta biex jikola. Din hija
propju l-enfasi ta' Ġesu ta' il-qawmien tal-ġisem tiegħu. Il-qdin eżistiet tfisser ukoll il-qawmien tal-ġisem tagħna. Aħna wkoll qatt irridu nqumu mill-mewt. Eżistijaj, il-fidi tagħna nisranija mhijiex biex tgħinna nikkopjaw, biex tgħinna insibu mod kif ngħixu dbatija fil-ħajja tagħna, etc. Le, ma titwassalna din ir-rebħa totali li se sseħħ l-ikbar fejqan tal-ġisem tagħna u meta ġisimna se jirxoxta. Il-qawmien tagħna stess totali mill-imwiet tal-ġisem tagħna eżistijaj. Daqshekk ġisimna huwa ħaġa qaddisa, allura anke din l-enfasi ta' Ġesu fuq il-ġisem tiegħu irxuxtat illum titfakkarna fuq l-enfasi ta' dinjità tal-qdusija tal-ġisem tagħna. Ġisimna li huwa tempju tal-Ispirtu Santu daħna b'ġisimna ma nagħmlux li rridu. Ġisimna mhuwiex għaż-żina, ġisimna mhuwiex għall-pornografija, ġisimna mhuwiex biex nitraskurawh. Ġisimna huwa l-Ġesu, il-ġisem huwa l-mulej. Ġesu għas-sit anke ta' ġismek int ma tistax tagħmel li trid bil-ġisem tiegħek. U t-tielet ħaġa l-aħħar ħaġa x'inna laqbija eżistih fid-daw tal-kelma li għandna kif smajna huwa li Ġesu jiftilhom moħħhom biex jiftħu l-Iskrittura. Eżistih dan wieħed mir-rigali tal-preżenza ħajja ta' Ġesu. Hija sabiħa meta llum nitaqgħu ma' nies li jiskopru l-Ġesu mill-ġdid fil-ħajja tagħhom, waħda mill-affarijiet li jġrilhom hija li jkollhom aċċa l-kelma talla. Għaliex hija vera, Ġesu rxuxtat iwassalna l-kelma. Ġesu rxuxtat iwassalna l-Bibja, t-Testament il-ġdid. U jekk iridu naraw jekk aħna ħanix l-esperjenza ta' Ġesu, waħda mis-sinjali hija jekk aħna nix qaċċa l-kelma talla. Jekk għandek qaċċa l-kelma talla, inti tidduq il-Kristu, inti hemm Ġesu ħaj, hemm l-irxoxt fil-ħajja tiegħek. Komunità, knisja fejn Ġesu mhijiex tesperjenzah bħala ħaj irxuxtat, hija knisja fejn fiha wkoll ma jkunx hemm qaċċa l-kelma talla. Eżistej ħadd ma jieħu għalih. Jekk int f'qalbek m'hemmx dallaċċa l-kelma tal-mulej, għandek xi ħaġa li missejra tajba fil-fidi tiegħek, fir-relazzjoni tiegħek mal-mulej. Jekk il-parroċċa tiegħek, jekk il-grupp tiegħek, jekk il-komunità tiegħek m'hemm laċċ għal Ġesu biex jiftħilna għajnejna għal dil-kelma, eżistij maħniex nagħmlu l-esperjenza ħajja tal-mulej. Qegħdin ġewwa imma qisna lista barra. Ejjew nitolbu l-grazzja il-Ġesu rxuxtat li jiftħilna għajnejna, li jiftħilna qalbna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu għall-kelma tiegħu. Jalla eżistijaj dan il-Vanġelu l-Knisja qed ixxandrilna iħejjina wkoll għall-Pentekoste. Il-Vanġelu hekk jagħlaq li Ġesu jgħidilhom li se jkunu xhieda tiegħu imma jridu jistennew li jiġi fuqhom l-Ispirtu Santu biex ikunu xhieda ta' Ġesu li daqu, ta' Ġesu li esperjenzaw. Jalla eżistijaj din tkun l-esperjenza ta' dan iż-żmien tal-għid li aħna qegħdin niċċelebraw flimkien u jekk nagħmlu dan il-mulej jagħtina islim.